L-arti sagra dejjem speċjali għalih. Żagħżugħ mir-Rabat Għawdex li l-imħabba lejn id-devozzjoni Marjana waslitu biex jesprimija bl-arti. F'wirja bi 32 kwadru fiż-żejt, Jonathan Ċefan jgħid li fil-wirja tispikka t-tema Marjana b'mod partikolari l-Immakulata. Ix-xogħlijiet interpretajt episodji mill-ħajja tal-Madonna, imma b'mod kontemporanju u differenti mill-imdorrijin naraw. Waqt li fl-istess ħin nissokta nżomm ħajja d-devozzjoni lejn il-Verġni Marija. Il-wirja l-ewwel waħda personali ta' Jonathan Ċefaj qed tittella fil-Banka Ġuratale fir-Rabat Għawdex. Il-wirja tajta t-titlu tal-Omm għax għalija l-Madonna mhijiex biss Ommalla iżda Ommna l-koll li tinterċedi għalina fil-bżonnijiet kollha tagħna. Klim Marija lill-Anġlu Gabriel, jien il-qaddejja tal-Mulej ħajsir minni skont kelmtek. Minn familja sempliċi, Marija u Giuseppi kienu ċentrali fil-ġrajja ta' twelid ta' Ġesu. Alla li sar bniedem far fqir f'Betlem, fil-maxtura tal-iskumdità, Alla ħassu komdu għax hemmhekk hemm il-problema tal-umanità, l-indifferenza ġenerata mill-kilba maġla biex nippossedu u nikkonsmaw. Il-ġrajja ta' twelid tal-Fedej f'din il-wirja tingħata bixra kontemporanja u li minna joħroġ ukoll il-kobor tal-Madonna li d-devozzjoni leha fil-Gżejjer Maltin għandha rabtiet fondi.